lej in-naħa tal-mejda tal-istudju tagħna timxu miegħi eżis telespettaturi. Miegħi għandi mistieden illi meta semmew li jismu il-produtturi ħadtilhom imma dan l-isem jiena familjari miegħu u kelli raġun. Merħba Mark Portelli. Għandi pjaċir. Kif inti? Alright, mhux ħażin la qegħdin hawnhekk. Dak l-aqwa, veret nuħu pjaċir li mistieden tiegħi llum fuq komplimenti u ngħidilhom it-telespettaturi li inti kont bat li messaġġ b'mod privat naturalment u tkellimna ftit mod personali fuq dan il-messaġġ. U ovvjament imbagħad il-qudiem dejt niskopri li inti kantant ukoll. U għandi pjaċir li l-telespettaturi jekk forsi qatt ma rawk jew ma semawk għalkemm intilek ftit tkantessa mhux ħażin, qed nieħu gost li ħanintroduċik magħhom ukoll. Mela Mark, inti mwieled Lulju, mhux vera tal-1994. Tajjeb. Oriġinarjament inti bħala studju ispeċjalizzajt bħala hairdresser, eżatt. Qed ngħid sew? Jiena bdejt nistudja bħala hairdresser minn dejjem kien jogħġobni bħala xogħol. Però mbagħad isni kelli bżonn bidla. L-ewwel nett kont ili nkanta hekk u isu l-ħinijiet ta' hairdresser mal-ħinijiet tal-kant jiklaxxjaw ħafna. Okej. Allura isni kelli nagħmel deċiżjoni, ma kienet ilha f'moħħi dberen li nixtieq bidla. Allura issa llum jiena klerk ġo skola primarja. Xi ħaġa kompletament differenti. Jiġifieri minn dak ix-xogħol tax-xahar. Xorta bqajt nagħmlu ġifieri għandi erba' ħbieb hekk xorta għadhom iridu li nagħmilhom xagħarhom. Il-kreattività tiegħek ukoll toħroġ Eżatt. arti wkoll. Imma llum il-ġurnata ninsab klerk ġo skola primarja. Primarja, mela bħali. Much cake need. Eżatt, mażżar. Tajjeb. Meta kont qed naqra l-biografija tiegħek Mark, rajt li bħal ħafna jiena fosthom bdejt din l-imħabba lejl kant mill-iskola. Mill-kor tal-iskola. Mhux vera. Dak kienu ħarġu l-auditions niftakar għall-prize day tal-iskola. U meta kont is-sekondarja? Fis-sekondarja. U kelli grupp ta' ħbieb illi kienu jkantaw. U jiena għallu li jisma' ħarġu l-auditions ħadd tidħol u għedtilhom le tax nistħi. Ara. U dawn it-tnej partikolari qabdu marru tefgħu lin-nomina huma. Ħbieb ta' vera mela. Eżatt, spiċċaw kienu bagħtu video, u mbagħad konna minna l-auditions u hekk u intażilt. Okej, u x'kemm kellek żmien? Kont form 2, ġifieri 12-13. U x'kienet tiftakar għal xiex kienet l-audition għalli ma l-audition kienet għall-kor tal-iskola. Għall-kor, okej. U kienet ħassir xi show. Kienet ħassir show, eżatt, fuq jumejn. Dak iż-żmien l-iskola kienet għadha kif inbniet asħol ma kellna ġifieri konna mmuvjajna fl-iskola primarja oħra. Tal-istess akwati. Fimtek. Konna diġà bil-kulleġġi dak iż-żmien u kien taħt id-direzzjoni ta' Miss Romina Mamo. Nsermula minn hawn għandi għada segwini sal-lum il-ġurnata ġifieri nibasilha. Gwidatek tajjeb ħafna mela. U grazzi għalija bdejt nieħu lessons professjonalment ukoll, ġurili minn dak iż-żmien. Ħatta bis-serjetà mill-ewwel. Mela filli ma tiġ tidħol għax mistħi. Ħajt, imbagħad tlajt fuq il-palk u minn hemmhekk. No looking back, għataw posti jien. Eżatt, il-palk jiġi addictive mod tajjeb. Ejwa, eżatt. Sabiħ wisq il-palk tas-sew. Tajjeb, so bdejt għattinna ma' Miss Mamo. Eżatt. Għad titħarreġ u għadek titħarreġ. Eżatt. Jekk insaj ngħidlek Glen Vella u l-karriera tiegħek, x'għandhom x'jaqsmu ma' xulxin? Mela, jiena qabel ma bdejt għand Glen, ġifieri kont immur għand lessons għand teachers oħrajn. Ġifieri Glen Vella huwa il-vocal coach. Glen Vella huwa il-vocal coach bħalissa. Insellimlu, grazzi ħafna għandu paċenzja kbira. Għalkemm hu bniedem daqsxejn nervuż. Imma ikun irid kollox bleżatt. Bnidem ġifieri jekk hemm nota partikolari tagħmilha sakemm titġiba tajba. Iva. Metikolus ngħidulu aħna. Imma paċenzis ħafna mbagħad u hekk mill-ewwel ġalek tħossu komdu ġifieri issa ġrajtu ħafna. Għax inti
titkun kif naqbad ngħid qed jiżma' min qiegħed jagħmel ċertu relazzjoni. Ekku, tibni ċerta relazzjoni. Ma qed naraw xi ritratti tiegħek hawn. Mela dan huwa l-Karpatja Festival għadni kif kont il-Polonja. Kien hemm il-fuq minn 200 submission minn madwar l-Ewropa ġifieri. U ġejna mal-ewwel 15, dan huwa fis-serata finali. Il-15 il-kantanti kollha flimkien. Le, mhux mad-director żgħada tal-kantanti biss. Il-15 il-kantanti kollha. Il-parteċipanti hawn kontu. Tajjeb ngħidu hemmhekk hawnhekk fil-rehearsal fil-ġener rehearsal ta' filgħodu mal-manager tiegħi il-Karpatja Festival eżatt fit-teatru hemmhekk. Hemmhekk kont qed għamilt ir-rehearsal tiegħi. Tidru kontenti kemm inti u kemm il-manager tiegħek. Hemmhekk kont tajjeb ngħidu di tkun ma' live orchestra ġifieri. Ekku kif qed naraw propju għandna l-filmat għaddej. Min kif tkun issubmittjajt is-song għal kif joħroġ l-arranġament finali mbagħad mal-orkestra kompletament differenti ġifieri kont tassew daqshekk differenti. Ġifieri huma ma jimxewx fuq l-istess arranġament, ma jimxux fuq l-istess arranġament. Imma tisimgħu l-ewwel darba dikinhar, ġifieri ma jbatux demo biex tisimgħu qabel. Ġifieri inti titla' tirrehearsja u tkun hemmhekk l-ewwel. U tkun hemmhekk l-ewwel darba. U nserta kien hemm naqra sounds li jiena ma kellix fis-song oriġinali. Imma għenu iktar biex is-song toħroġ iżjed. Allura mbagħad isni. Ovvjament isek mal-ewwel darba tinħasad inti għax inti tkun imdorr tisma' mod. Eżatt. Imma le. Ma dawk l-esperjenzi li lilek bħala artist jgħalmuk. U jkabruk ukoll. Iva, u l-fatt li mal-live kieku ma backing track inti dejjem l-istess from A to Z. Din esperjenza bħal di anka l-fatt li għadt inti kien hemm strumenti li ma kinux fil-silta oriġinali lilek iżommuk aktar alert, aktar miftuħa l-affarijiet ġodda. Affarijiet ġodda, eżatt. Fl-istess song stess ġifieri. Hemm le, kont very satisfied ġifieri anke bħala organization u hekk tal-festival vera u l-feel li tik l-orkestra. U naħseb xaġa sabiħa differenti ħafna. Fil sabiħ. Met inti tmur barra minn Malta, taf kif isek meta tibqa' Malta, inti dejjem mhux biex tikkompara ta' ma bla ma trid sewwa, dejjem ma l-istess set ta' artisti. Meta tmur barra minn Malta, ikun hemm inti tajt, mela jiena ninsab hawnhekk. Hawnhekk, eżatt. Jiena jonqosni nirranġaw imma vera tajjeb fejla. Titgħallem ħafna kemm meta toħroġ barra minn Malta, iżin hawn Malta isek l-ewwel tibda b'festival żgħar ikunu tal-kategorija tiegħek isek jiġu ħbib tiegħek close fil-verità dejjem magħhom ħafna mill-festivals ikunu fil-weekends u hekk allura isek l-istess grupp. L-istess ċirku dejjem nikkompetu ma' xulxin. Niftakarni anke aħna meta konna imma mbagħad meta toħroġ barra minn Malta l-ispektru huwa akbar ovvjament għax huma akbar u anke bħala riżorsi u hekk huma ikbar. Imma mbagħad isek tibda tara l-aħwar rejs hawnhekk il-livell isu kif saqbad tgħid is-songs ikunu meta tikkamparhom ma' tiegħek. Hekk, issa tibda tgħid, all right, mela la wasalt ma' hekk I'm on the right path. Daqshekk tajjeb. Mela semmejna dal-ewwel festival li huwa l-aħħar wieħed li inti pparteċipajt fih internazzjonalment. Lulju li għadda, frisk għadek. Tibqa' hekk memorja sabiħa u vera. Però inti pparteċipajt ukoll anke festivals lokali, forsi semmilna xi wħud minnhom ma. Mela kelli festival li kien isir fuq stazzjon differenti l-entertainers fejn kont wasalt sal-finali u fih ukoll ħabba li konna wasalna sal-finali kien hemm fażi minnhom id-duett fejn titgħamel duett ma' kantanti jew kantanta stabbilita u d-duett tiegħi kien ma' Xerilis Kamilleri nsellmilha minn hawnhekk. Tagħna ftit mistidna proprju tiegħi minn flok. U konna kantajna Għajnej Sbieħ flimkien u kont klassifikajt imbagħad overall it-tielet post, jiġifieri dak kien issa l-aħħar edizzjoni li kienet saret jiġifieri 21. Tajjeb, sodisfazzjon. Sodisfazzjon kbir. U live ukoll mal-band ta' Mike Spiteri Lucas ukoll. U kelli parteċipajt ukoll fil-konkors Kanzunetta Indipendenza. Konti li
Tikber. ħafna u ġveri. Le, eżatt, 2021. 21, għax għandi għamment. Isak tikber tara ċertu kantanti u hekk jipparteċipaw fih tgħid nixtieq xi darba jatem. Allora li tidħol fih. Li tgħaddilek is-song. Tgħaddilek is-song minn dawk il-fażijiet li jkun hemm. U x'vera U mbagħad tikklassifika t-tieni post hija feeling wara sabiħ. U tajjeb ngħidu li fl-istess sena xi li skamilli replacejat l-ewwel. Ukoll, ġifieri konna li konna qegħdin vera tim tajjeb backstage, ġifieri meta jkun hemm xi release ħadd titħaq żgur. Oh, ħelwa, simpatiċissima. Eżatt, kienet sena vera. Tajjeb. Mela, hemmhekk dwarna ftit il-festivals lokali. Kelli oħrajn imma internazzjonali dort inti meta kont qed nara l-biografija tiegħek. L-Italja wkoll, ġifieri kellna naqra mhux ħażin. Apparti tal-Karpatja li huwa l-aħħar wieħed li ħadd sem fih, minn daw il-festivals l-oħra hemm xi wieħed hekk li ħalla hekk naqra aktar impatt fuq hekk. Naħseb ukoll li ngħid dan mhux għax l-aħħar wieħed, imma anke l-outfit bil-ħaqqa ġobna ħafna partikolari. Nirringrazzja l-Antonio minn hawnhekk li jieħu ħsieb kollox hu drani ħafna. U jekk ħabba li ridna mmorru barra minn Malta, isu ridna mmorru naqra b'stil differenti mill-li nkun jien. Jiena soltu normalment inkanta ballads, ġuri anke bħala song morna xi ħaġa differenti. Allura isu s-song ukoll tagħti l-lok fejn tista' tkun naqra sabiħ li tesperimenta u tipprova stili differenti sakemm imbagħad inti ssib qisha tajt din il-linja tiegħi u ġvera. Mhux għax neċessarjament bil-forsi jkun bħan inventa ta' jkun tajt il-jazz vera u tibqa' hemmhekk biss. Jista' jkollok imma tajt dan huwa l-forte l-istil li tgħid hawnhekk inħossni iktar safe. Safe u fejn il-talent tiegħek u l-potenzjal joħroġ aktar u ġvera. Okej, mela, xi eżamijiet tal-kant? Mela, bħala, ovvjament imbagħad meta bdejt il-lessons mit-tutor jgwidak ukoll l-eżamijiet, tib ngħidu wasalt sa grade 6, ġifieri qed ngħidlek għal forsi min qed jismana u għandu t-talent jew iħoss li għandu l-potenzjal li jixtieq xi darba jkanta. Naturalment tajjeb li jitħarreġ, imma forsi qed jismana qed insemmu l-eżamijiet jgħidu f'mujna ma rridx nagħmel eżamijiet, mhuwiex neċessarju li huwa tajjeb li inti jekk għandek talent tikkultivah u tuħu ħsiebu. Issa jekk imbagħad inti bħalma għamilt inti għażilt li tagħmel xi eżamijiet għaliex le? Mhix ħaġa obbligatorja, imma tkun sabiħ x'anke tista' tuża bħala sfida miegħek innifsek kultant. Mhux vera. Però apparti li vera waqaft sa grade 6, isek tasal f'ċertu perjodu fejn jibdew jinqalgħu ċertu festivals, jibdew jinqalgħu ċertu songs, allura isek biex titgħallem is-songs u trekordjhom titgħallimhom għandek ċertu ħin li titgħallimhom u titħarreġ fuqhom. U nħobb illi ma nifokax fuq ħafna affarijiet f'daqqa, allura isni ma nafx tajjeb jew ħażin ma l-eżamijiet warrabthom ftit. U fokajt naqra fuq daw il-festivals issa isu kif jgħaddu naqra li hu sabiħ naħseb fil-karattru tiegħek Mark li tara l-prijoritajiet. Eżatt. Tajjeb mela jekk inti ġi dan il-festival dak huwa l-prijorità tiegħek u tiffoka fuqu. Għax l-eżamijiet ovvjament imbagħad għandhom requirements tagħhom, tistudja hekk u ħafna ħinijiet, jiġifieri tiddedika. Tajjeb li jkollok naqra ħin imbagħad li tgħid orajt ħa niffoka fuq l-eżamijiet. Tajjeb. Fil-futur qarib. Mela tajjeb ngħidu li s-song Galabaj ukoll qegħdin naħdmu music video tagħha, ġifieri aktar tard isu end of October jew September. Għandha toħroġ is-song. U l-music video tagħha ġifieri bħalissa qed taħdmu fuqha. U xi materjal ġdid ukoll ġifieri. In the pipeline kif ngħidu. Tajjeb. Xi ħolm fil-kexxu? Ma tantx inħobb naħseb għall-futur ħafna. Il-bord. Ġifieri naffarijiet ishom tippjana għalihom xi kultant mhux dejjem jiġu kif tixtieqhom. Allura iva dak dejjem inti tipprepara u tippjana imma tħalli family wise u hekk bħala
għal-5 snin li ġejjin u hekk. Isek tibda tippjana qabel mod. Mbagħad naraw. Nawguralek minn qalbi kemm għall-karriera tiegħek fil-kant, kif ukoll fil-ħajja personali tiegħek. Ansegwik. Nawguralek ħafna. U grazzi ħafna tal-istedina. Minn qalbna Mark, minn qalbna awguri dejjem. Thank you ħafna. Grazzi Mark. Mela hemmhekk laqajtkom ma' Mark Portelli, l-kantant l-ewwel wieħed li kelli llum mistieden il-qudiem għandna iktar mużika tajjeb fil-programm. Sa dan it-tant aħna normalment nurukom dak il-filmat li jkun laqatna minn fuq l-internet. Nara flimkien. Birthday party.